99 immigrant minn gruppi li ġew salvati mill-bastiment Sea-Watch 3 iddaħlu f'Malta s-sibt wara nofsinhar. Dan waqt li aktar tard, is-sibt filgħaxija, il-Forzi Armati daħlu grupp ieħor ta' 155 immigrant li wkoll kienu salvati fil-Baħar Mediterran. B'hekk f'ġurnata waħda biss f'pajjiżna daħlu kważi 250 immigrant u mhux esklus li l-wasliet ikomplu anke fis-sigħat li ġejjin. Dan għaliex l-Aqda Sea-Watch iddikjarat li bejn il-ġimgħa u s-sibt salvat 3 gruppi oħra ta' immigranti, inkluż uħud minnhom li ġew salvati fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta. Madankollu jidher li s'issa Malta għadha ma aċċettax lil dawn il-gruppi. Fl-aħħar sigħat seħħ ukoll salvataġġ ieħor mill-Open Arms fejn ittelgħu abbord 74 persuna fosthom mara tqila, tfal u anke trabi ta' twelid. Waqt li kien qed isir dan is-salvataġġ, dgħajsa tal-Armata Libjana provat tfixkel is-salvataġġ u żewġ immigranti qabżu l-baħar u kkalkulati li fl-aħħar sigħat kien hemm 12-il dgħajsa oħra li ppruvaw jitilqu mill-Libja, fil-maġġoranza tagħhom inżammu mill-awtoritajiet Libjani. L-Aqda Sea-Watch International fuq Twitter akkużat lill Forzi Armati ta' Malta li naqsu milli jassistu lil grupp ta' immigranti li kien ilhom jien fuq il-baħar. Messaġġ fuq il-medja soċjali, l-Aqda mhux governattiva ddikjarat li ħadet 8 sigħat biex waslet fil-post fejn sabet li l-Forzi Armati kienu diġà ilhom 3 sigħat fil-qrib iżda ma ħadux azzjoni.